Xandira diretta mill-Katedral ta' Għawdex, dan huwa Francesco Pio Attart li flimkien mat-tim kollu ta' CVC Media iselmilkom u jilqakom għal ordinazzjoni diakonali illi se jrimexxi l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma f'dan il-Katedral tal-Assunta fejn żewġ seminaristi mid-Djoċesi ta' Għawdex f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla se jingħataw l-ewwel grad tal-Ordni Sagri, is-sagrament illi Ġesu waqqaf fl-aħħar ċena. Id-Djakonat. Is-seminarista Anthony Joe Borch mill-parroċċa tat-Twelid tal-Verġni Marija fix-Xara u s-seminarista Fabio Cini mill-parroċċa Illejla ġbarna f'dan il-katedral biex niċċelebraw is-sagrifiċċju tal-Qudiesa li fih Monsis of Anton Tewma se jordna djakni lil żewġ seminaristi Anthony Joe Borch mill-parroċċa tat-Twelid tal-Verġni Marija fix-Xara u lil Fabio Cini mill-parroċċa ta' Marija imtalla fis-sema fiż-Żebbuġ. Id-djaknu għandu sem speċjali fil-missjoni ta' Kristu għaddej. L-Istola u d-Dalmatika li huma l-ilbies tad-djaknu juru b'mod esterjuri l-uffiċċju tiegħu ta' għaddej. Fost id-dmirijiet li għandu, id-djaknu jassisti lill-isqof u lill-presbiteri fiċ-ċelebrazzjoni tal-Misteri Qaddisa, l-aktar fl-Ewkaristija. Għandu wkoll id-dmir li jqarben li jassisti għaż-żwieġ u jbierku u li jipproklama l-Evanġelju, jgħixu u jippritkaħ bl-eżempju tiegħu. Sabiex inżommu ambjent ta' talb u ġabra, nistednukom titfu il-mobiles. Inqumu bil-wieqfa. Nieħu l-okkażjoni biex nilqa' għal din ix-xandira lilkom ilkoll li tinsabu ma' qudiem magħna permezz tat-televiżjoni, tar-radju jew tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla sejra tiġi animata bil-kant mill-Kor Djoċesan taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli. Fuq l-organi Maestro Franco Cefaj. Il-quddiesa illi se titkanta l-lejla kienet ġiet komposta minn wieħed miż-żewġ ordinandi, is-seminarista Fabio Cini fl-2022 u ġib l-isem Missa Sancti Francisci Assisiensis. Ġiet komposta sabiex tindaq l-ewwel darba fil-possess jew aħjar il-bidu tal-Ministeru Pastorali bħala kappillan ta' San Lawrenz ta' Dunentni Bajjada. Minn dakinhar il-qudiem tkanta diversi drabi oħra f'parroċċi f'Għawdex fosthom ix-Xewkija u ż-Żebbuġ. Il-quddiesa għandha arranġament ta' Marjella Spiteri Cefaj. Il-Kor Djoċesan jintroduċi bil-kant tal-introjtu il-purċissjoni tal-bidu tal-quddiesa tal-lejla. L-innu hawn min ġej omulej ifakkarna fit-tweġiba ta' dawk li huma msejħa minn Alla għal xi ministeru. Hija tweġiba illi taw bosta profeti fit-Testament il-Qadim. Hija tweġiba illi tinstema' bħal eku fi kliem is-Salmista. Hija tweġiba li tat Marija fid-dar f'Qajra ta' Nażaret. Fuq kollox,
hija tweġiba li jagħti Ġesu Kristu l-Ibn waħdini tal-Missier sabiex f'ubbidjenza sħiħa għar-rieda ta' Missieru jittwettaq fih il-pjan tas-salvazzjoni. Dawn iż-żewġ seminaristi illejla wara li jagħmlu dawn is-snin ta' formazzjoni fis-seminarju ta' Għawdex lesti sabiex jgħidu huma wkoll l-hawnien tagħhom lill-Alla sabiex jaqduh fil-Ministeru Djakonali. Jekk Alla jrid, bħal dan iż-żmien sena huma jkunu qed jerġgħu jitilgħu it-taraġġ tal-altar tal-Katedral ta' Għawdex biex jiġu ordnati saċerdoti. Kif rejna jseħħ ukoll bħal da żmien xahar ilu fil-persuna ta' żewġ saċerdoti li qed tarawhom quddiem net ibusu l-altar propju bħalissa dun Samuel Aquilina u dun Marlon Victor Bajada illi fit-22 ta' Mejju li għadda ġew ordnati presbiteri f'dan l-istess katedral. Għad sabiħ ta' saċerdoti qegħdin jikkonċelebraw il-lejla flimkien ma' l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma għal din l-ordinazzjoni djakonali. Fil-fatt flimkien ma' l-Isqof Tewma qiegħed jikkonċelebra wkoll Monsignur George Buġejja Franġiskan illi għal diversi snin rajnieh iservi fil-Knisja fil-Libja, partikolarment fit-Tripli bħala vigarju apostoliku. Jixraq ukoll il-preżenza tiegħu meta tqis li wieħed miż-żewġ djakni l-ġodda li se jkollna llejla huwa minn parroċċa tiegħu tax-Xara. Fost is-saċerdoti konċelebranti bosta ġejjin miż-żewġ parroċċi illi minnhom huma l-ordinandi, jiġifieri l-parroċċa tax-Xara u dik taż-Żebbuġ, imma wkoll minn parroċċi oħrajn illi matul dawn is-snin ta' formazzjoni fihom servew u taw is-servizz pastorali tagħhom. Fil-fatt, dawk illi issa jiġu ordnati djakni ikomplu jagħtu dan is-servizz mhux biss hawnhekk f'Malta u f'Għawdex, imma wkoll lill-Knisja Universali b'esperjenzi f'parroċċi barra minn Xtutna fejn ukoll isegwu l-istudji tagħhom. F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda bl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U Jeżies inġbarna llejla biex nitolbu għal don partikolari, don impenjattiv, id-don tal-ordinazzjoni ta' djakonat illi jesprimi ruħu fil-qadi. Jew nitolbu lil Mulej biex jitfa' dan id-don fuq dawn iż-żewġ żgħażagħ li għandna qudiemna llejla. U biex iġeddet fina lkoll aħna s-saċerdoti, djakni, kollha kemm aħna, iġeddet fina lkoll dan id-don, dan l-ispirtu ta' qadi. Huwa don impenjattiv, don diffiċli. U għalhekk jeħtieġ
illi nitolbu lill-mulej biex jatina dan id-don lilna l-koll. U dan id-don ma jaqafx biss fina s-saċerdoti imma huwa don li għandna bżonn il-koll kemm aħna fil-ħajja tagħna nisranija. Kull bniedem mammet, kull raġel u mara miż-żewġa, kull persuna li temmen f'Ġesu, il-koll kemm aħna għandna bżonn dan id-don tal-imħabba li turi lilha nfisha fil-qadi lejn xulxin. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, dan il-qadi ta' Alla lilna, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu lill-mulej ikollu ħnina minna. Nitolbu maħfra fl-imkien li stqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dribt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirjieti, ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marja dejjem Verġni, lill-anġli, l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għolji ta' spewwiet.
nitolbu. U Alla, intallimt il-ministri tal-Knisja tiegħek biex ifittxu mhux li jkunu moqdija, iżda li jaqdu lill-aħwa kollha. Lil dawn il-qaddejja tiegħek li llum moġbok tażilhom għall-Ministeru tad-Djakunat, imlihom bil-ħeġġa fil-ħidma tagħhom. Ejnhom jagħtu s-servizz tagħhom b'qalb ħelwa u żommhom sħaħ sal-aħħar fit-talb bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Is-silta li ser nisimgħu issa mill-ktieb tal-Profet Iżajija hija l-ewwel mill-erba' kantiċi tal-qaddej sofferenti ta' Jahwe illi tħabbar il-Ministeru. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Araw il-qaddej tiegħi li jiena nwieżen, il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħet. Qed l-Ispirtu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jajjaċ, ma jollix leħnu, ma jsemmax leħnu fil-pjazzezz, qasba mġelġla ma jiksiriex, mużbieħ nemnem ma jitfiex. Iġib il-ġustizzja fis-sewwa, ma jejjiex, ma jitfarrakx, sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art u l-gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Dan jgħid Alla il-mulej li ħalaq u firex ismewwiet u l-medda tal-art bil-frott u l-ħdura tagħha li jagħti l-ħajja lill-poplu li hemm fiha u r-ruħ lil dawk li jgħixu fiha. Jien il-mulej sejjaħtlek fis-sewwa, qabattek minn idek u ħaristek u għamilt minnek patt tal-poplu, dawl għall-ġnus, biex int tiftaħ għajnejn l-omja, toħroġ lil-sira mill-ħabs u l-dawk li hemm fid-dlam minn dar l-eluq. Jiena il-mulej dan hu ismi, ma nċedi lil ħadd il-glorja tiegħi, lanqas lill-idoli t-tifħir tiegħi. Il-ġrajiet li tħabbru qabel ara, veru seħħew, u jiena nħabbar ħwejjeġ ġodda u nsemmaħħomkom qabel ma jimbtu. Il-kelma tal-mulej. Mulejin tallimni triq tal-ħajja. Mulejin tallimni triq tal-ħajja. Ħarrisni o Alla x'fik nistken, jienet lil-mulejin sidi m'għandix ġid ieħor ħliefek. Mulejn tissem tal-wirt u r-rizq tiegħi, inti żomm f'idejk xortija. Mulejn tallimni triq tal-ħajja. Jinbirek lil-mulej li tani l-fema imqar bil-lejl, qalbi tallimni. Inżomm lil-mulej dejjem qudiemi, għax bih fl-eminti qatt ma nitħarrek. Ek tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistriħ fil-kwil, għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar.
وتعلمني طريق الحياة الميليا الفر قدامك املاش على دايم فلمينتك مولين تعلمني طريق الحياة. San Pawl fit-tieni qari ifakkarna illi il-vokazzjoni sejħa hija teżor, imma teżor li huwa fdat f'ġarar Qari tal-faħar. mit-tieni jitra ta' San Pawlo Apostlu lil Korintin. Ħuti, la darba l-ħniena ta' Alla aħna għandna dan il-ministeru ma naqtawx qalbna, imma nwarbu kull ħabi u għajb. U la nimxu bil-qerq u lanqas nawġu il-kelma ta' Alla. Iżda nuru il-verità kollha u nħallu l-kuxjenza ta' kull bniedem tiġġudikana hi quddiem Alla. Għax aħna l-Ġesu l-mulej qegħdin inxandru u mhux lilna nfusna, aħna maħniex ħlief għaddejja tagħkom minħabba f'Ġesu Kristu. Dan Alla li qal, ħajiddi d-dawl midlam, daku li idda fi qlubna biex jagħtina id-dawl tal-għarfien tal-glorja ta' Alla li tiddi f'wiċċ Kristu. Dan it-teżor qiegħed għadna f'ġarar tal-fuħħar, ħalli bekk jidher sewwa li l-kobor ta' din il-qawwa ġejja minn Alla u mhux minna. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jgħid, jekk xi ħadd irid jaqdini huwa għandu jimxi warajja u fejn inkun jien hemm ukoll ikun il-qaddej tiegħi. L-għażla li għamlu l-ordinandi nfushom għall-Vanġelu li se jixxandar il-lejla illi hija riflessa wkoll fil-ġbija fuq is-Santa Mpitrana wieħed minnhom Anthony Joe taħodna lejn il-Vanġelu skont San Ġwan kapitlu 13 id-diskors saċerdotali ta' Ġesu fl-aħħar ċena, il-mandat tiegħu waqt il-ħasil ta' riġlejn sabiex huma jkunu għaddejja ta' xulxin, appuntu djakonat. Il-mulej ma'kom. Gabriel Gauci, viċi rettur tas-seminarju. Qari mill-Evanġelju Maddes skont San Ġwan. Qabel il-festa tal-Eid, billi Ġesu kien jaf li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għal il-missier, u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Kienu qiegħdin għall-ikel. Ix-xitan kien ġewebbel lil Ġuda ta' Xmun l-Iskarjota u daħħallu f'rasu li jittradih. Ġesu kien jaf li l-missier taħ kollox fidejh u li ju kien ġi minn għand Alla u kien sejjer għand Alla. Qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu, ħafar dal u rabtu ma' qaddu. Imbagħad ferra l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxipli u jixxuttahomlhom bil-fardal li kellu ma' qaddu. Mela wasal fuq Xmun Pietru u dan qallu, inti mulej taħsilli saqajja. Ġesu wieġbu, inta lissa ma tafx x'qiegħed nagħmel jien, tifmu iktar il-quddiem. Qallu Pietru, ma jkun qatt li inti taħsilli saqajja. Ġesu wieġbu, jekk ma naħsillekx saqajk ma jkollokx taqsam miegħi. Qallu Xmun Pietru, mulej,
mhux saqajja biss, imma jdejja u rasi wkoll. Qallu Ġesu, min hu maħsul m'għandux għalfejn jinħasel kollu ħlief saqajh, għax hu kollu kemm hu nadif. U intom indaf imma mhux il-koll. Għax hu kien jaf min kien sejjer jittradih. Għalhekk qal m'intomx il-koll indaf. Wara li ħaslilhom saqajhom libes il-mantar u reġa' fuq il-mejda u qalilhom: tafu x'għamiltilkom? Intom issejħuli li Mgħallem u l-mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-mulej u li Mgħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intkom għandkom taħslu saqajn xulxin. Għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom hekk tagħmlu intom ukoll. Il-kelma tal-mulej. Nibqgħu bil Kull kelma tal-Vanġelu li għadna kemm smajna jixxandar tfakkarna aktar fl-importanza fil-Knisja tal-qadej li xulxin fuq l-eżempju ta' Ġesu, il-qaddej il-kbir tal-mulej illi jinżel jaħslilna riġlejna. Wara x-xandri tal-Vanġelu u il-barka bl-Evanġelarju mill-Isqof, sejrin assistu għal l-ewwel parti tar-rit tal-ordinazzjoni li dejjem ikollna f'kull ordinazzjoni fejn dik l-hawnien li smajna titkanta fil-bidu terġa' mill-ġdid tidwi mal-ħitan ta' dan it-tempju. Did-darba minn fom iż-żewġ ordinandi illi se jiġu msejħa bisimhom mir-rettur tas-seminarju Dun Joseph Bajada u jersqu quddiem l-altar waqt li ssir is-sejħa tagħhom u d-dialogu bejn ir-rettur u l-isqof tad-djoċesi. Dinja sejħa illi tfakkar fis-sejħa oriġinali illi saret permezz tal-Magħmudija lil kull wieħed u waħda minna. Il-missa qed tiġi konfermata. Jersqu dawk li se jkunu ordinati djakni. Anthony Joe Borch mill-parroċċa ta' Twelid tal-Verġni Marija, ix-Xara. Fabio Cini mill-parroċċa ta' Marija Mtella fis-Sema, iż-Żebbuġ. Missier, omna l-Knisja Mqazza titlob li inti tordna lil dawn ħotna għal-Ministeru ta' Djakonat. Taf jekk jistħoqilhomx. Jiena nixed li sar stħarriġ fuqhom fost il-poplu Nisrani. U nstemet il-fema ta' kull min kien fid-dmir li jagħti l-parir tiegħu fuqhom. U minn dan kollu instab li huma jistħoqilhom l-ordinazzjoni. Blajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, aħna naslu lil dawn ħutna għall-ordni ta' djakni. Inroddu ħajr lil-Alla. Waqt li ż-żewġ ordinandi jerġgħu jsibu posthom, issa sejrin nisimgħu b'attenzjoni il-kelma tar-raj tad-djoċesi l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma, illi b'rabta partikolari dawn iż-żewġ żgħażagħ minn hawn ftit tal-ħin ieħor se jkunu marbutin miegħu għaliex id-djaknu huwa dak illi jaqdi waqt il-liturġija qrib tal-isqof sabiex imbagħad minnu jiġi mibgħut ukoll biex ikun qaddej tal-Knisja lokali. L-aħħar kelma li dwiet fil-Vanġelu tal-lum kienet dejn. Kif jien ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxejn. Eżies Anthony Joe u Fabio. Il-lejla bħal dejjem, ma lejla b'mod speċjali, il-mulej se jinżel arkubtej qudiemkom u jaħslilkom b'riġlejkom. Hija xena qawwija dejn.
xena qawwija li maħniex konxi minna, imma fil-fatt il-mulej qudiemna l-koll kemm aħna. Mod speċjali aħna ikkonsagrati u magħżulejn bħala qaddejja tiegħu. Il-mulej l-ewwel qabel kollox jinsab kontinwament. Arkub tejħ qudiemna biex jaħslilna riġlejna biex jaqdina. U li ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi. U rridu nitilqu minn din il-konsapevolezza. Rridu nitilqu minn din il-verità biex jitnissel u jitqawwa fina l-ispirtu ta' djakonat. Biex jitnissel u jitqawwa fikom l-ispirtu ta' djakonat. Il-mulej Ġesu arkub tejħ qudiemna l-ewwel qabel kollox blatt tal-ħolqien. Alla l-missier ħalaq lili, ħalaq lilek, Anthony Joe, lilek Fabio, lilna l-koll, ħalaqna permezz tal-kelma. Ħalaqna permezz ta' Ġesu, ħalaqna b'Ġesu. U mhux biss ħalaqna darba u ħallina fid-dinja, imma jżommna ħajjejn kontinwament permezz tal-kelma, permezz ta' Ġesu. Imma Ġesu jinżel arkub tejħ qudiemna mhux biss blatt tal-ħolqien, imma wkoll permezz tal-kelma tiegħu. Il-Kardinal Martini isejjaħ l-Iskrittura, il-Bibja, it-talba ta' Ġesu, it-talba tal-kelma arkub tejħ quddiem il-bniedem li jsejjaħlu kontinwament, li jokrob kontinwament quddiemi, qudiemek, qudiemek, quddiemna. Biex aħna nkunu nistgħu inħossu nagħmlu esperjenza tal-imħabba, tal-kura, tal-konsern li Alla għandu għalina. U din l-imħabba, dan il-qadi, dan Ġesu li jinżel arkub tejħ qudiemna, dan Ġesu li jaqdina, dan Ġesu li jaħslilna riġlejna, nistgħu nħossuh u ngħixuh b'mod speċjali f'dak li qegħdin niċċelebraw fl-Ewkaristija. Ġesu li jingħata għalina bħala ħobs li jitkisser, jintaħan fis-sninna, jintaħan f'omna, jsir parti magħna, jidħol fina, jsir aħna nsiru hu propju biex jurina, biex ikun sinjal kontinwu ta' qadi. U jeħtieġ il-lejla il-koll kemm aħna nġeddu l-ewwel qabel kollox din il-konsapevolezza ta' Alla li jaqdina f'Ġesu, ta' Alla li jinżel arkub tejħ qudiemna f'Ġesu. Għaliex? Għax jekk aħna ma nindunawx li hu jaħslilna riġlejna kontinwament, ħajkun diffiċli għalina biex naħslu riġlejn l-oħrajn, biex naħslu saqajn l-oħrajn. U din hija verità li ngħixuha kontinwament. Faċli għalina aħna msejħejn bħala qaddejja li l-qadi jistaħba jilbes maskla ta' poter. Faċli immens għalina li l-qadi jilbes maskla ta' realizzazzjoni ta' nfusna, ta' twettiq ta' nfusna, ta' twettiq tal-bżonnijiet tagħna. Faċli immens, faċli ħafna. Sakemm aħna ma nħossux kontinwament lil Ġesu li jaqdina, dan li jottalina, jottalikom il-koll, jottalina l-koll. Aħna bħala Kristjani imsejħejn biex identifikati mal-persuna ta' Ġesu l-ewwel qabel kollox inħossu l-qadi kontinwu tiegħu biex aħna bħalu nsiru qaddejja ta' xulxejn. Imma jekk ma nħossux il-qadi tiegħu, allura l-ħajja tagħna ssejr protagoniżmu personali. Allura l-vokazzjoni tiegħi ssejr verament tkun vokazzjoni tiegħi, mhux risposta għal sejħa li qiegħed jagħmilli Alla. Issir protagonizmu, issir pjan, proġett personali ta' ħajja. Kemm hu faċli li aħna l-koll naqgħu fija, kemm hu faċli li aħna l-koll naqgħu fija, kemm hu faċli semgħu l-Vanġelu, kemm hu faċli inħallu lil Ġesu ikellimna forsi anke llejla f'dan il-ħejn u ngħidu iwa Ġesu għandu raġun, imbagħad kif noħorġu barra ninsew bħalma ġralu Pietru fil-Vanġelu tal-lum. Pietru qallu le ma taħsillix riġlejja le, għaliex? Għax min ikun f'saħħtu, min jista', min jiflaħ, qatt mhu se jitbaxxa quddiem xi ħadd ieħor. Pietru għalih l-idea tal-bidem f'saħħtu, l-idea tal-bidem realizzat
kienet tal-bidem li jkun moqdi kontinwament, kienet tal-bidem li l-oħrajn ta' madwaru ikunu sempliċement mezz biex jissodisfa l-bżonnijiet tiegħu, biex jissodisfa x-xewqat tiegħu, biex jissodisfa il-kilba l-protagonizmu personali. Huwa riskju kbir, illi mbagħad jitfana fiex jitfana. Jitfana f'ħafna sens ta' frustrazzjoni, jitfana f'ħafna sens ta' dwejja. Hekk iċ-ċelebrazzjoni li qed nagħmlu llejla ta' djakunat tagħkom trid tqanqal fina l-koll fiha l-ewwel wieħed. Din ix-xewqa li nkunu veri għaddejja, din ix-xewqa li jkollna konsapevolezza tal-qadi kontinwu li jagħmel miegħi il-mulej, li jagħmel Alla magħna, biex jien imbagħad inkun nista' ninżel arkubtejja b'sempliċità, mingħajr sens ta' vittimizmu, mingħajr sens ta' eroiżmu, ninżel arkubtejja b'naturalezza u naqdi lill-oħrajn mingħajr ma nabbihom bil-pejs li jien qiegħed naqdihom. Kemm huma veritajiet profondi li qegħdin niċċelebraw. Kemm hija esperjenza qawwija li aħna msejħin nagħmlu. Kemm hija realtà umana, verità umana li tagħmilna verament bnedmejn. Aħna għalhekk bnedmejn imsejħejn biex verament bħal Ġesu norbtu l-fardal magħna u ma nħolluh qatt, ma nneħħuh qatt, nilbsu li ma mantar nilbsu dak il-fardal jibqa' hemm bħalma baqa' fil-Vanġelu tal-lum. Kemm hi verità qawwija, kemm hu riskju dak li jiġri lil Pietru jgħidlu le ma taħsilniex riġlejja. U meta Ġesu jikkonvinċih, Pietru jerġa' joġġezzjona u jgħidlu tittaħsilni kif ngħidlek jien, tittaqdini kif ngħidlek jien. Kemm huwa riskju anki dan għalina l-koll, anki meta nidħlu fl-ispirtu tal-qadi, fl-ispirtu tas-servizz li nagħmlu l-kundizzjonijiet. Aħsilni kollni kemm jien, qallu Pietru lil Ġesu. Ġesu qallu le, ħallini naħslek, ħallini naqdik kif irrid jien. Ejjew nitolbu lil mulej il-lejla biex verament jagħtina dan id-don, dan l-ispirtu ta' djakni, il-koll kemm aħna djakni, aħna l-ordinati saċerdoti. U intom ukoll anke jekk m'intomx ordinati saċerdoti. Il-koll kemm aħna sirna djakni fil-Mamudija. Il-koll kemm aħna fil-Mamudija lill-Alla jednielu aħna nixtiequ nidentifikaw nsiru ħaġa waħda ma' liben ma' Ġesu billi nkunu għaddejja, billi nkunu rajja, billi nieħdu ħsieb xulxejn kif raj jaqdi jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. U waħda mit-tliet karatteristiċi li aħna msejħin biex ngħixu, waħda mit-tliet missjonijiet li aħna msejħin biex ngħixu permezz tas-sagrament tal-Mamudija. U fiex se naqdu? Fiex se naqdu? Kemm għażiltu qari sabiħ, l-ewwel qari, l-ewwel kantiku tal-qaddej ta' Jahwe. Il-qaddej ta' Jahwe huwa konxju illi huwa l-missier huwa l-mulej li għaslu. Inti ħtartni, inti għażiltni. Din il-konsapevolezza li Alla u l-ewwel qaddej tagħna. Edha qawwija hemm tidher ċara tħossa f'dan il-qari. Imbagħad ikompli l-qaddej ta' Jahwe. Inti li għażiltni għalfejn sejjaħtli biex nagħti l-libertà, nagħti l-ħelsien lill-oħrajn. Kemm għandna bżonna l-libertà, kemm aħna skjavi, mhux ta' nies mhux ta' persuni oħrajn, forsi wkoll xi kultant, imma l-ewwel qabel kollox skjavi tal-bżonnijiet tagħna, skjavi tagħna nfusna, kemm għandna bżonn il-ħelsien, kemm għandna bżonn lil Ġesu li jinżel arkubtejh qudiemna u nkunu konxji u jgħinna nħossu din l-imħabba tiegħu li tilliberana mis-sens kbir ta' realizzazzjoni li kultant ngħixu, tilliberana mis-sens kbir ta' utilità li kultant ngħixu, tilliberana mis-sens kbir ta' protagonizmu, mis-sens kbir ta' entitlement li jien għandi dritt għal xi ħaġa, mis-sens kbir ta' poter. Kemm għandna bżonna dejn fil-ħajja tagħna, kemm għandna bżonn din il-libertà. Il-kol kemm aħna ma' mod speċjali aħna s-saċerdoti. Għax faċli ħafna li dak li jibda b'qadi jispiċċa b'poter. Faċli immens kif jiġrilu Pietru. U din il-libertà għandna bżonna l-ewwel aħna biex imbagħad inkunu nistgħu nagħtuha lill-oħrajn b'ħafna delikatezza, b'ħafna mħabba. Il-qaddej ta' Jahwe tal-profeta Iżajija huwa msejjaħ ukoll
biex jiftaħ għajnejn il-omja, mhux biex biss jagħti l-ħelsien, imma biex jiftaħ għajnejn il-omja, biex joħroġ in-nies mid-dlam. Dan hu l-ogħla qadi, l-ikbar qadi li aħna msejħin għalih bħala saċerdoti. Aħna għaddejja tan-nies, aħna maħniex għaddejja ta' strutturi, aħna maħniex għaddejja ta' pjanijiet jew ta' proġetti, aħna għaddejja tan-nies, aħna għaddejja tal-poplu Alla. Il-mulej lilna jixtieqna lilna żilna biex verament ngħinu lill-bnedmejn, lill-poplu Alla jiftħu għajnejhom joħorġu mid-dlam. U meta aħna bekkjati minn din l-awareness, meta aħna konxji li l-mulej sejħilna, li l-mulej għażilna, li l-mulej tagħna l-ispirtu tiegħu, hekk qal il-qaddej ta' Jahwe fl-ewwel kantiku tal-profeta Iżajja. Meta aħna konxji minn dan kollu, allura ir-reżiljenza tiġi weħida. San Pawl qal ma naqtax qalbi nxandar lil Ġesu għax jien imsejjaħ biex nagħmel dan, m'iniex imsejjaħ biex nagħmel xi ħaġa oħra. Il-profeta Iżajja meta jitkellem il-qaddej ta' Jahwe, il-qaddej ta' Jahwe jgħid li huwa lest li jlaqqat it-tajjejr, lest li jlaqqat is-swat, lest imma però laqas ma mġelġla ma jiksiriex, li musbiħin hemm ma jitfiex, lest li jkompli jaqdi, akkost li jbati, li jaqdi bl-imħabba, li jaqdi b'ġenerożità lill-persuni, mod speċjali lill-persuni li huma fil-bżonn. Dan hu id-djakunat. Nistgħu ngħidu 1000 ħaġa fuq x'għandu jagħmel id-djaknu, nistgħu ngħidu 1000 ħaġa fuq x'għandu jagħmel is-saċerdot, imma mingħajr dan l-ispirtu illi aħna verament inħossuna moqdija l-ewwel qabel kollox, moqdija fuq platt tal-fidda mill-mulej Ġesu li lilna għażilna, lilna ħatarna biex jaħslilna riġlejna. Ħalli aħna wkoll imbagħad nkunu kapaċi kollna s-saħħa l-qawwa li b'libertà, b'ġenerożità, mingħajr interessi naħslu riġlejn l-oħrajn, b'reżiljenza mingħajr ma naqtu qalbna. Kif qalilna San Pawl fit-tieni qari, mingħajr ma naqtu qalbna. Kemm jaħkimna l-qtuħ ta' qalb kultant fil-ħajja tagħna. Kemm taħkimna s-sens ta' frustrazzjoni kultant fil-ħajja tagħna. Kemm naraw is-swiet qudiemna. Kemm ngħixu il-pejs, it-toqol ta' dwejjaq fil-missjoni tagħna. Jiena llejla nixtieqek ngħid lili nnifsi meta ngħixu dan. Ngħid lili nnifsi, irrifletti Dun Anton, irrifletti. Ara ftejt, jekk il-ministeru tiegħek, jekk il-ħidma tiegħek, jekk is-saċerdozzju tiegħek u x'jitlaq verament minn sejħa li qed jagħmilek Ġesu, minn Ġesu li lilek qdiek mill-koxxa, qdiek fi platt tal-fidda dejjem u għadu jaqdejk. U x'ġej il-ministeru tiegħi minn sejħa li l-mulej qed jagħmilli, jew inkella mill-protagoniżmu tiegħi, jew inkella minn dak li rrid jien, minn dak li mwaħħal f'moħħi jien, mill-ideat tiegħi, mill-proġetti tiegħi, mill-pjanijiet tiegħi. U nistgħu nibqgħu sejrejn, jew nitolbu lill-mulej biex jagħtina lilna l-koll, lili l-ewwel wieħed, lilna l-koll is-saċerdoti u lilkom, li kull wieħed u kull waħda minnha msejħejn biex inkunu għaddejja. Jew nitolbu lill-mulej biex jagħtina din l-attitudni, dan id-don, dan l-ispirtu tiegħu, l-ispirtu ta' għaddej, għax jien ma ġejtx għalilna Ġesu biex inkun moqdi, imma biex naqdi u jkompli Ġesu biex nagħti ħajtek fidwa l-kotra. U li tagħti ħajtek ma jfissirx titbissem dejjem, li tagħti ħajtek ma jfissirx tkun kuntent dejjem, li tagħti ħajtek ma jfissirx tkun realizzat dejjem, li tagħti ħajtek ifisser tħobb, ifisser li ħajtek ma taħlijiex, li tagħti ħajtek ifisser li tgħix l-umanità verament fil-milja tagħha, dak li aħna msejħejn biex inkunu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Infakrukom illi dinja xandira diretta mill-Katedral tal-Assunta fil-Belt Victoria Għawdex għadna kemm segwejna l-omelija tal-Isqof Anton Tewma. Qabel jirċievu l-ordinazzjoni djakonali, Entni ġewwa Fabio se jistqarru rieda tagħhom li jersqu għal dan is-sagrament u jagħmlu l-weda li jaqdu l-uffiċċju ta' djakni bix-xandir tal-fidi, biċ-ċelibat, bit-talb u bl-ubbidjenza. Wara flimkien mal-Knisja kollha li tolbu lill-Alla bl-interċezzjoni tal-qaddisin sabiex iberikom. Għaddisom jikkonsagraw ministri tiegħu. Nibqgħu bil-qiegħda. Smajna l-animatur jintroduċi issa sejrin ngħaddu għal-weda tal-mażulin. Hekk friġlejn
l-isqof huma jagħmlu l-wedit tagħhom ta' ubbidjenza, ta' fedeltà lejn il-Knisja u lejn ir-rajja tagħha. Wara dik il-weda li huma jagħmlu hekk li huma jersqu wieħed quddiem l-isqof, imbagħad nitolbu għalihom bil-litanija. Eżjes Anthony Joe u Fabio. Qabel tersqu biex tirċievu l-ordni ta' djakunat, jeħtieġ tistqarru quddiem il-poplu ir-rieda tagħkom li titħlu għal dan l-uffiċċju. Tridu intom tiġu konsagrati għal qadi tal-Knisja bit-tqejjed ta' jdejja u bloti tal-Ispirtu Santu. Tridu intom bimħabba u umiltà taqdu l-uffiċċju ta' djakni biex tkunu ta' għajnuna għall-ordni saċerdotali u ta' ġejjed tal-poplu Nisrani. Tridu iżommu il-misteri tal-fidi f'kuxjenza safja kif jgħid l-Apostlu missierna u xxandru bil-fomm u bl-emil din il-fidi skont l-Evanġelju u t-tradizzjoni tal-Knisja. Lesti intom tħadnu iċ-ċelibat, tridu tħarsu għal dejjem dan il-proponiment tagħkom bħala sinjal tal-għoti sħiħ ta' ruħkom lil Kristu l-Mulej minħabba s-saltna ta' smewiet u l-qadi ta' Alla u tal-bnedmin. Tridu intom tħarsu u tħeġġu fikom l-ispirtu tat-talb li hu l-ispirtu propju tal-ħajja li għalija se titħlu u f'dan l-ispirtu tiċċelebraw bil-fedeltà kollha il-liturġija tas-sijat skont il-kundizzjoni tagħkom għal ġejjed tal-Knisja, anzi għal ġejjed tad-dinja kollha. Tridu intom issawru dejjem iżjed ħajjitkom fuq l-eżempju ta' Kristu li issa fuq l-artal se jkollkom f'idejkom il-ġisem u d-demm tiegħu. Dawn il-wedijiet huma marbuta ma' karatteristiċi li jimmarkaw propru l-Ministeru tad Djakunat, partikolarment iċ-ċelibat li huwa l-erusija mal-Knisja. Imissa il-weda tal-ubbidjenza wieħed f'riġnejn l-isqof. Anthony Joe, twiet rispett u ubbidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Iva inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Fabio, twiet rispett u ubbidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Iva inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. B'dawn il-wedit tagħhom Anthony Joe u Fabio ikkonfermaw ix-xewqa tagħhom bl-għajnuna tal-poplu kollu ta' Alla illi iwettqu Inqumu bil-wiefa il-ministeru djakonali tagħhom illi jkunu predikaturi tal-Vanġelu, ikunu għaddejja tal-kelma tal-ġisem u d-dem tal-mulej illi huma sejrin iżommu f'idejhom u jgħixu ħajja ta' talb faqda waħda mal-Knisja. Issa sejrin nassistu għat talba tal-litanija tal-qaddisin, ser nitolbu lill-Knisja kollha sabiex tingħaqad f'talba sħiħa u waħda għal dawn iż-żgħażagħ. Puti Eżies li tolbu lill-Alla l-Missier li jista' kollox biex fil-ħnina tiegħu joġbu jsawwa bil-grazzja tal-barka tiegħu fuq dawn il-qaddejja tiegħu li qiegħed jaħtarhom għall-ordni tad-djakunat. Ninżlu għarkubtejna. Kif inhi drawwa antika fil-Knisja, l-ordinandi jinżlu għal tulhom kollha fl-art. F'sottomissjoni sħiħa għar-rida ta' Alla u sabiex nitolbu fuqhom l-għajnuna ta' Alla, tal-Verġni Mbirka u tal-Qaddisin. Kristu ħnina.
Olejnina. Addisa Maria Malla. San Michiel. Angeli Addisa Alla. San Juan Battista. San Giuseppe. Intom il-Patriarki u il-Profeti. San Pietru, San Paul. Sant'Andrea. San Gioan. Intom l-Apostli u l-Evangelisti. Santa Maria Maddalena. Intom id-disċipli tal-Mulej. San Stifnu. Sant'Ignazio d'Antiochia. San Laurenz. San Vincenz. San Ponziano. San George. San Massimiliano Kolbe. San Oscar Romero. Santa Perpetua u Santa Felicita. Santa Agnese. Santa Lucia. Santa Margherita. Sant'Ursula. Martre Addisa ta' Cristu. San Girgor. Santo Istin. Sant'Atanasio. San Basilio. San Efrem. San Juan Grisostmo. San Martin. San Cirillu, San Metodio. San Paolo Sitta. San Giovanni Paolottini. San Antonio Abbati. San Benedetto. San Francisco, San Domingo. Sant'Antinta Padova. San Tomas d'Aquino. Sant'Ignazio ta' Loyola. San Francisco Saverio. San Carlo Borromeo. San Hermano Pedro. San Giovanni Maria Vianney. San Juan Bosco. San George Preca. San Alberto Hurtado. Santa Catarina ta' Siena. Santa Teresa ta' Gesù. Santa Teresa ta' Calcutta.
San Domenico Savio, San Pier Giorgio Frassati, San Carlo Acutis, Beato Pio Disa, Beato Nazio Falzon, Beato Michele Rua, Beati Fratulio Maruzzo Luis Abdulio Arroyo, Beata Maria Deodata Pisani, intom qaddisin kollha ta' Alla. Uriħnina mana min kull deni min kull dnub mil-mewta dejjem bl-inkarnazzjoni tiegħek bil-mewt u l-qawmin tiegħek bil-miġja tal-Ispirtu Santu lilna midim bin mexxi l-Knisja tiegħek u ħarisha żomm il-Papa u l-ordnijiet kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tiegħek birek dawn il-magħżulin tiegħek birek u qaddes dawn il-magħżulin tiegħek birek qaddes u ikkonsagra dawn il-magħżulin tiegħek ibad ħaddiema ġodda l-ħsad tiegħek ħati paċi u ftehim tas-sew lill-popli kollha u riħnina ma' kull min hu imġarrab qawwina u ħarisna fis-servizz imqaddes tiegħek Ġesu iben ta' Alla l-ħaj Kristu isma'na Kristu il-qatt tal-btana tlabna hemmhekk it-talba tal-litanija tal-qaddisin fost il-qaddisin imsemmija anki wħud mill-Gwatemala, pajjiż li fih ħadem Fabio Cini għal sena sħiħa fis-sena intermedjarja tiegħu. Ilqa' Mulej Alla it-talb tagħna fil-ħnina tiegħek. Wettaq fit-tieba u bl-għajnuna tiegħek dan li se nagħmlu bil-Ministeru tagħna. Birek u qaddes lil dawn li fil-fema tagħna jidrilna li għandna nofruhom għal qadi tal-Ministeri mqazza bi Kristu Sidna. Amen. Inqumu bil-wiefa.
Il-moment li ser insegwu issa f'din l-ordinazzjoni djakonali huwa moment bla kliem imma li jitkellem ħafna. Iż-żewġ ordinandi qed jersqu issa aktar qrib quddiem l-isqof għat qgħid tal-idejn illi huwa jagħmel fuq ir-ras tagħhom wieħed mill-aktar ġesti antiki fil-liturġija tal-Knisja marbut ma' diversi sagramenti. Imma forsi jidher b'mod l-aktar espliċitu f'dan is-sagrament tal-Ordni Sagri, fejn kemm fid-djakonat, kemm fil-presbiterat u kemm fl-episkopat naraw li ċ-ċelebrant li jkun qiegħed jordna qiegħed idejh fuq ir-ras tal-maħturin. Dan huwa ġest li jirrifletti l-għażla ta' Alla ta' dawn ħutna sabiex jaqdu aktar qrib fil-Ministeru Djakonali. Tqejt tal-idejn huwa wkoll it-trasmissjoni ta' l-ordinazzjoni illi tgħaddi minn ġenerazzjoni għall-oħra. U issa segwi it-talba sabiħa twila imma sinifikanti immens tal-ordinazzjoni. Kun magħna li tolbuk Alla li tista' kollox. Inti tagħti l-grazzji, tqassam il-karigi fil-gradi tagħhom u tqiegħed l-uffiċċji kollha kull wieħed fl-ordni tiegħu. Waqt li tibqa' l-istess fik innifsek, int kollox iġġedded, tħejji kull ħaġa sa minn dejjem fil-providenza tiegħek u kollox tqassam f'waqtu skont il-ħtieġa ta' żmien. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu l-kelma u l-qawwa u l-erf tiegħek. Int il-Knisja tiegħek li l-ġisem ta' Kristu tagħniha b'kull xorta ta' grazzi taqqadha fir-rabta fl-imkien tal-ħafna membri tagħha u bl-Ispirtu Santu tagħmilha ġisem wieħed baqda tal-għaġeb. Int tagħtiha li tikber, tinferex u toktor hekk li tkun it-tempju ġdid tiegħek. Għalhekk int waqqaft fija ministeru għaddejs imqassam fi 3 gradi ta' ministri u għamilthom għaddejja ta' ismek bħalma fil-bidu kont għażilt lil-uliet Levi biex jaqdu fit-tabernaklu imqaddes ta' qabel. Fil-bidu tal-Knisja tiegħek l-Apostli ta' ibnek imnebħin mill-Ispirtu Santu għażlu 7 irġiel ta' fama tajba biex jgħinuhom fil-qadi ta' kuljum. Ħalli huma jkunu jistgħu jingħataw aktar għat-talb u għax-xandir tal-kelma u lil dawn l-irġiel magħżula wara li talbu u qiegħdu jdejhom fuqhom ħallewlhom f'idejhom il-qadi tal-imwejjed. Ħares ukoll mulej bħarsa tasliem fuq dawn il-qaddejja tiegħek illi aħna fl-umiltà ta' qalbna qegħdin nikkonsagraw lilek bħala djakni ħalli jaqdu l-altari imqazza tiegħek. Ibad fuqhom nitolbuk mulej l-Ispirtu Santu biex iqawwihom bis-7 doni tal-grazzja tiegħu ħalli jaqdu bil-fedeltà il-ħidma tal-ministeru tagħhom. Jalla tikber fihom kull xorta ta' virtu, jimtlew bimħabba safja, ikollhom ħerqa għal morda u għal fqar, ikunu rżina fit-tħaddejm tas-seta tagħhom, iħarsu l-bjuda ta' ruħhom u jimxu fuq it-tagħlim tiegħek. Ħadkun l-imġiba tagħhom xhieda sabiħa tal-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek biex bl-eżempju ta' ħajjithom iqanqlu il-poplu qaddis tiegħek ħalli jsejr jixbahom. Għamel li jibqgħu sal-aħħar qawwijin fi Kristu, kuxjenza li jkollha dejjem kelma ta' tifħira lihom u wara li fuq l-art ikunu għexu bħal ibnek li ġie fostna mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi, ikun jistħoqilhom imbagħad fis-sema isaltnu miegħu u li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
talba tassew sabiħa illi fija mhux biss it-tifsira ta' dan il-Ministeru ta' Djakonat imma tfakkar ukoll fl-oriġni tiegħu illi insibu diġà fl-Atti tal-Apostli. Id-djaknu jintaraf ukoll mill-libsa tiegħu, id-dalmatika, illi titlibbes propju bħalissa lil dawn iż-żewġ djakni ġodda, l-ewwel l-istola f'għamla diagonali tgħaddi minn fuq sidirhom u mbagħad id-dalmatika. Dawn qegħdin jiġu mlibsa b'dan il-mod. Id-djaknu Anthony Joe qed jiġi mlibbes mill-arċipriet mill-eks arċipriet, skużawni, tal-parroċċa tiegħu tax-Xara, Monsignor Carmelo Refalo, llum rettur tal-Santwarju ta' Pinu, u minn ħoħ Dum Matthew Borch illi ġie ordnat saċerdot is-sena l-oħra f'din il-familja għandna żewġ żgħażagħ illi laqgħu s-sejħa tal-Mulej. Imbagħad Fabio imlibbes minn Patri Tony Kalleja Ġiżwita u Dun Joseph Farrugia. Anthony Joe, hu l-Evanġelju ta' Kristu li jissa jent fid-dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih. Tallem dak li temmen u tgħix dak li tallem. Fabio, hu l-Evanġelju ta' Kristu li jissa jent fid-dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih. Tallem dak li temmen u tgħix dak li tallem. Iż-żewġ djakni ġew mogħtija l-ktieb tal-Vanġelu li issa fil-liturġija minnu huma ixandru il-kelma ta' Ġesu u għandhom ukoll is-servizz li jagħmlu l-omelija waqt il-qudiesa. Wara dan, l-isqof issa se jagħtihom ukoll it-tanniqa tal-paċi. Qed naraw bħalissa id-djaknu Anthony Joe Borch mill-parroċċa tax-Xara jingħata it-tanniqa tal-paċi mill-isqof u issa d-djaknu Fabio Cini mill-parroċċa taż-Żebbuġ illi jagħmel l-istess ġest tal-għoti tal-paċi. Huwa wkoll il-mument illi fih iż-żewġ djakni ġodda jiġu ippreżentati lil poplu kollu ta' Alla hawnhekk preżenti fil-Katedral ta' Għawdex imma wkoll lilna li qegħdin insegwu minn djarna imma f'dan il-mument l-isqof jidher li jibgħat ukoll liċ-ċerimonir tiegħu sabiex isejjaħ lill-ġenituri u dawn ukoll jersqu sabiex jagħtu wkoll min-naħa tagħhom il-paċi lil uliedhom id-djaknu Fabio Cini li jirċievi wkoll jew jiskambja l-għoti tal-paċi mal-ġenituri tiegħu u id-djaknu Anthony Joe li jagħmel l-istess mal-għażiża ommu Missier Anthony Joe diġà kellha din id-dinja biex nirginaw mal-Mulej. Ifixxa l-applaus illi tippermetti għal ftit il-liturġija, il-fatt kif nafu il-liturġija mqazza ma tagħtix lokal ħafna ċabċib għaliex dan forsi ikisser ftit id-dekor ta' dawn il-momenti solenni, però f'momenti bħal dawn tal-lejla jixraq li ssir ukoll eċċezzjoni sabiex nifirħu l-koll flimkien illi l-Knisja f'Għawdex, il-Knisja Universali, jekk irridu, għandha żewġ djakni oħra li se jkunu jaqdu l-altar u lill-foqra. Ix-xogħol u l-ħidma ta' djaknu hija ħafna qrib dejjem tal-isqof u wkoll jassistu lill-presbiteri fil-bżonnijiet tagħhom waqt il-liturġija
waqt illi huma qegħdin ukoll qrib tal-foqra sabiex jaqdu fil-bżonnijiet lil dawn ħutna. U il-ġenituri tal-ordinandi issa itellgħu l-offerti tal-ħobs u l-imbit illi millum il-qudiem se jkunu ħafna aktar fidejn dawn iż-żewġ djakni huma u jippreparaw il-kalċi imbirek u il-patena bl-ostja imqazza għall-Ewkaristija. Il-kor diċesan minn fuq il-gallerija tal-orgni ikanta l-innu Frott il-art. Ekku propju dak li qegħdin ninnotaw bħalissa hija parti mill-ħidma ta' djakni waqt il-liturġija, dak li jippreparaw l-altar għas-saċerdot, f'dan il-każ għall-isqof li huwa ċelebrant prinċipali ta' din l-Ewkaristija, sabiex tkompli liturġija Ewkaristika. Diġà jkunu wettqu rol importanti fl-ewwel parti tal-quddiesa illi llum ma rajniex imma narawh kull darba li jkun hemm djaknu preżenti mill-bidu tal-quddiesa, propju dak illi ixandru il-Vanġelu u f'xi każi wkoll jagħmlu l-omilja. Fil-bidu tal-quddiesa huwa djaknu wkoll illi jimxi proċessionalment bl-Evanġelarju, il-ktib tal-Vanġelu merfuħ fil-għoli u f'dawn il-momenti ikunu ma' ġenb l-isqof għal waqt il-liturġija Ewkaristika sabiex jagħtu l-għajnuna li hija mistennija minnhom. Qegħdin naraw ukoll qrib tal-isqof lil Fra Sergio li huwa patri Franġiskan konventwal u li huwa ħu id-djaknu Fabio. Fit-tradizzjoni bimillenarja tal-Knisja, id-djaknu dejjem kellu post importanti fil-liturġija u fil-ħajja tal-Knisja. Ma ninsewx laqqas illi l-ewwel martri fl-istorja tal-Knisja kien propju djaknu, San Stefano, għalhekk ix-xhieda u l-qadi huma tant marbutin ma' xulxin. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Missier Qaddis, ibnek rid jaħsel riġlejn id-dixxiepli biex jagħtina l-eżempju
ilqa l-offerta tagħna għaddejja tiegħek u għatina l-ispirtu tal-umiltà u tal-bżulija biex nofrulek lilna nfusna b'offerta spiritwali bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, nissu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej, missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti konsagrajt lil ibnek il-waħdieni bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassejs il-kbir tal-patt il-ġdejt li jibqal dejjem u biħsib li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għax hu mhux biss iżejjen b'saċerdozju legali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi wħud u bit-tqejjid tal-idejn isaħibhom miegħu fil-ministeru qaddis tiegħu. Huma jmexxu bl-imħabba il-poplu qaddis tiegħu, imantnuh bil-kelma tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku ħajsiru xbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Għaddejs tas-sew int mulej u jissoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintuħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, miċċo kontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin iċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata lina ħajl ħobs, radlek il-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddes ta' Ġesu imsammar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' ratti l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll,
għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dem imqaddes ta' Ġesu inċarċar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u t-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qed nistennew u nittamaw fit-tieni miġja tiegħu b'ratt il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares li tolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Talla Marija, mar-raġel tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Marzi glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-għaddej tiegħek il-Papa Ljun, l-isqof tagħna Anton, l-isqof George, l-isqifijiet kollha, dawn il-qaddejja tiegħek li llum ġew ordnati ministri tal-Knisja tiegħek, il-kleru tiegħek kollu u l-poplu kollu li inti ksib talik. Ilqa bit-tiba talbu x-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin li dak kollha kull fejn jinsabu għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu. Biex il-koll flimkien jitax u għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Li inti fis-smawi jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, is-sema hekk dak obsna ta' kuljum. Atina l-lum, aħfrilna id-dnubit tagħna, aħfrilna id-dnubit tagħna,
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. Tħarix lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jintrid fija. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi li xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu, li għal darboħra jinżel għal-kubtejh qudiemna biex jatina lilu nnifsu. Danu dak li jerfa' fuqu l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Diġà fl-aħħar xhur bħala akkoliti, ġifier dawk li jingħataw il-Ministeru Uffiċjali mill-Knisja biex iqarbnu, Anthony Joe u Fabio kellhom f'idejhom l-Ewkaristija mqazza huma wasluha waqt tqarbin fil-liturġija mqazza u anke fid-djar tal-morda. Imma issa iktar minn qatt qabel bħala djakni huma qrib ta' Ġesu Ewkaristija. Huma għaddejja tal-altar, il-mejda tal-Ewkaristija, bħalma huma għaddejja wkoll ta' mejda oħra waqt il-liturġija mqazza, il-mejda tal-kelma, illi minna tixxandar il-kelma li tagħti l-ħajja, l-Evanġelju ta' Ġesu Kristu. Huma jirċievu għall-ewwel darba bħala djakni minn ejdejn l-isqof, il-ħobs u l-kalċi imbirka. Biex issa jersqu wkoll sabiex iqarbnu lill-ġemgħa preżenti hawnhekk fil-Knisja. Għalikom li tinsabu fid-djar tagħkom nitolbu flimkien it-qarbina tax-xewqa u lil mulej Ġesu ngħidulu jiena nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Int taf li nixtieq nirċevik ġewwa fiha. Imma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritualment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Il-kor fl-isfond ikanta innu meħud minn talba tas-sew sabiħa tal-Qaddisa Teresa ta' Kalkutta. Jesus is my life. Ġesu huwa il-ħajja tiegħi.
l-isqof Taljan Don Tonino Bello illi illum hemm il-kawża tal-beatifikazzjoni tiegħu għaddejja u li ħallilna ħafna xogħlijiet ta' kitba spiritwali mill-isbaħ dwar id-djakonat kien qal hekk. Id-djakonat m'għandux iservi biex jissolennizza l-liturġiji tagħna, imma biex jagħmel liturġika il-ħajja kollha. Id-djaknu mhuwiex sempliċement tiżjin waqt il-liturġija. Xi ħadd ieħor biex jilbes libsa ħalli jsebbaħ il-qudies tagħna u l-proċessjonijiet tagħna. Id-djaknu huwa dak illi fil-ministeru tiegħu iġor dejjem ix-xbija ta' Ġesu illi jeħsel riġnejn id-dixxipli. Il-Vanġelu li smajna jixxandar propju llum bażla tal-istess djakni ġodda. U jfakkarna fil-missjoni tagħna lkoll kif qal l-isqof familja illi b'xi mod inkunu wkoll djakni għal xulxin għaddejja. Din hija missjoni li kull nisrani irċieva permezz tal-magħmudija meta sirna parti minn Ġesu li huwa ir-rai, is-saċerdot, il-profeta, is-sultan. Nitolbu. Issa li ħadna l-ikel u x-xorb tas-sema, nitolbuk mulej biex il-qaddejja tiegħek ikunu ministri fidili tal-Evanġelju, tas-sagramenti u tal-imħabba. U hekk iħabbirku għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' dawk li jemmnu bi Kristu Sidna. Permettuli nirringrazzja l-formaturi tas-seminarju, l-rettur, viċi-rettur, direttur spirituali, direttur tal-istudji, il-lecturers kollha li jgħinu fil-formazzjoni, il-kappillani, il-ħafna saċerdoti ħbieb ta' dawn iż-żewġ djakni u lilkom eżis familji. U nħeġġeġ familji oħrajn biex jagħmlu bħalkom biex joffru lil uliedkom għal-qadi mhux tal-Knisja, għal-qadi tal-bnedmejn. Il-Knisja qiegħda biex taqdi l-bniedem, biex taqdi l-bnedmejn. U meta jkun hemm vokazzjoni, meta familja toffri tagħti lil-bina lil-binta bħala saċerdot reliġjuż jew reliġjuża tkun qiegħda toffri tagħti, tkun ġeneruża tagħti lil-bina lil-binta għall-qadi għall-imħabba tan-nies biex in-nies ikunu aħjar. Ejjew ma naqtgħux qalbna, ejjew ma nibżgħux. Ejjew ikollna kuraġġ, ikollna l-qawwa illi nagħmlu dan kollu biex ikollna aktar vokazzjonijiet. Nirringrazzja lilkom il-koll li pparteċipajtu għal din iċ-ċelebrazzjoni lil kor u lil dawk kollha li ħejjew li preparaw biex din iċ-ċelebrazzjoni se tista' sseħħ. U nitlobkom mill-qalb biex titolbu għal dawn iż-żewġ djakni u titolbu għalina s-saċerdoti biex inkunu għaddejja denjej tal-isem li nġibu. Il-mulej magħkom. Inbaxxu rasna l-barka. Alla nisejħilkom għal-qadi tal-bnedmejn fil-Knisja tiegħu jagħtikom ħeġġa kbira għal kulħadd u l-aktar għall-imġarbejn u l-foqra. Amen. Lilkom li tagħkom il-Ministeru ħadd tippritkaw l-Evanġelju ta' Kristu jgħinkom biex intom u tgħixu skont il-kelma tiegħu, tkunu xhieda tiegħu kolkom sinċerità u ħerqa. Amen. Lilkom li għamilkom amministraturi tal-misteri tiegħu jagħtikom li tkunu tixbħu lil Ġesu ibnu u tkunu fid-dinja ministri tal-għaqda u tas-sliem. Amen. U lilkom il-koll li tinsabu miġburejn hawn flimkien iberikkom
Alla il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Fit-tmiem din iċ-ċelebrazzjoni nagħlqu b'tislima lill-Verġni Marija, il-qaddejja tal-Mulej. Il-kliem tal-Anġlu fit-tħabbira li ħassirhom Alla. Wissa l-kor fil-proċessjoni tal-aħħar ikanta l-innu sabiħ Ibqa' Magħna Mulej. Dak l-innu illi jala il-proċessjoni ta' tmiem ta' din iċ-ċelebrazzjoni, aħna nwaslu fit-tmiem wkoll din ix-xandira diretta mill-Katedral ta' Għawdex fejn wassalnilkom l-ordinazzjoni diakonali ta' Fabio Cini u Anthony Joe Borch. Ċelebrazzjoni illi kienet ikkaratterizzata minn ġesti u kliem illi tippreżentanna b'mod daqshekk profond il-liturġija imqazza u koll kant illi kompla janima b'mod sabiħ din il-qudiesa mexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Sinifikattiv is-sem taż-żewġ diakni infushom fil-preparazzjoni ta' din il-liturġija l-aktar permezz tal-qudiesa illi tkantat, jiġifieri il-Mulej Ħnina, il-Glorja, il-Qaddis u l-Ħaruf ta' Alla. Il-mużika għalihom hija kompożizzjoni ta' wieħed miż-żewġ diakni infushom, Fabio Cini, qudiesa li ġib l-isem Missa Sancti Francisci Assisiensis, komposta fl-2022. Il-pittura illi insibu fuq is-santa tal-okkażjoni tpinġiet ukoll mid-diaknu ieħor, Anthony Joe Borch. Nixtieq ukoll infakrukom illi fid-djoċesi tagħna fil-jiem li ġejjin se nkunu qegħdin niċċelebraw il-festa tas-Sejħa tal-Madonna ta' Pinu, ċelebrazzjonijiet illi se jsiru fis-Santwarju Nazzjonali dedikat lil Madonna fl-Arb Għawdex u għalhekk inħeġġukom biex issegwu il-momenti prinċipali f'dan il-programm tal-festa tal-anniversarju il-143 wieħed mis-Sejħa tal-Madonna mill-kwadru tagħha f'dan is-Santwarju Għażiż propju għada is-Sebt
ċelebrazzjoni fil-Suntier tas-Santwarju fis-7:30 u mbagħad il-ħadd 21 ta' Ġunju il-pontifikal ta' lejlet il-festa mill-Isqof ta' Għawdex fil-5 ta' filgħaxija u t-22 ta' Ġunju jum is-sejħa fid-9 ta' filgħodu pontifikal ieħor immexxi mill-Isqof Monsignor George Buġejja. Iż-żewġ isfijiet rajnihom il-lejla imexxu iċ-ċelebrazzjoni ta' din l-ordinazzjoni. Eżis telespettaturi, aħna nixtiequ nirringrazzjawkom illi segwejtuna sew jekk fuq it-televiżjoni, sew jekk segwejtu fuq il-mezzi soċjali jew anki permezz tar radijiet. Grazzi lil team il-crew kollu ta' CVC Media li għamel possibbli din ix-xandira. Nalqu bl-istess appell li għamel l-Isqof ta' Għawdex fit-tmiem din il-qudiesa. Ejjew nitolbu għal aktar vokazzjonijiet kemm saċerdotali u reliġjużi mid-djoċesi tagħna mill-Knisja lokali u anki biex ikollna aktar familji b'valuri insara. Grazzi għalhekk u nitolbu mill-qalb għal dawn iż-żewġ djakni ġodda Fabio Cini u Anthony Joel Boċ. Jiena Francesco Pilattart nagħtikom is-serata tajba u nsemmilkom.